Il-Partit Nazzjonalista jrid ikun miegħek għal Malta għax irid iġib l-aħjar bidla l-pajjiżna u miegħek biss nistgħu nerġgħu niksbu lura dak li pajjiżna verament jixraqlu. B'ħedma maquda bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Maltin u l-Awċin għandna ċans li pajjiżna jingħata d-dinjità li tixraqlu. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fl-ewwel attività tal-kampanja elettorali li nżammet il-ħadd filgħodu fil-Mosta. Attività li rata tendenza sabiħa ta' mijiet ta' persuni li nġabru qrib ir-rotunda b'appoġġ għall-politika tal-partit għas-snin li ġejjin. Aħna poplu wieħed, aħna qegħdin hemm għalik, aħna qegħdin hemm miegħek, aħna rridu nġibu il-bidla tiegħek u għall-pajjiżek miegħek, aħna qegħdin miegħek, aħna miegħek. Nistgħu nerġgħu niksbu l-onur u r-reputazzjoni ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista jrid soċjetà fejn kulħadd jaħtaf l-opportunitajiet kollha li jkollu quddiemu fosthom iż-żgħażagħ li għandhom l-entużjażmu. Jrid li jkun il-vuċi ta' kulħadd u li kulħadd iħossu liberu. Bernard Grech qal li jekk ifissa wasal il-mument li fih bdejna t-tiġrija għall-elezzjoni ġenerali, għandna l-koll nagħmlu kuraġġ għax qal li l-partit immexxi minnu u lest biex jigverna lil pajjiżna għall-ħames snin li ġejjin. U kompla li f'din l-elezzjoni l-aktar importanti u l-futur u l-ħolm ta' kull Malti u Għawċi. Minħa l-oħra Roberta Bela qed juża l-elezzjoni ġenerali daqs li kieku l-vaċċin għall-COVID-19. Għal daqstant ir-restrizzjonijiet m'għandhomx jitneħħew biss għall-partijiet politiċi iżda anke għad-dilettanti tal-festi għal min ħobb il-kultura jew għal min irid jibda jgħix ħajja normali. Bernard Grech kompla li gvern ġdid immexxi minnu jrid li l-ġid li joħloq pajjiżna imur fil-bwiet ta' kulħadd u mhux biss ta' dawk tal-qalba għax il-ġid li jinħoloq u ta' kulħadd. Aħna rridu nkunu gvern illi jara illi l-kompetenza tiegħek, il-ħila tiegħek, ir-reżiljenza tiegħek tiġi ippremjata. Imma irridu nkun ukoll gvern illi jekk inti ma tistax tasal, jekk inti ma tistax tirnexxi. Aħna rridu nkunu il-gvern li lilek fl-aħħar jagħtik l-opportunità li anke inti tasal ukoll. Dwar il-pjaga tal-oli tal-ħajja, Bernard Grech fakkar kif il-partit ta' Roberta Bela qed jammetti li m'għandux idea kif se jsolvi dawn l-isfidi, filwaqt li l-Partit Nazzjonalista għandu programm ippjanat li jgħin lill-familji daqsxem lin-negozji. Iżda mbagħad meta nqabad, Roberta Bela żel biss li ferfer ċek ta' 100 euro li sirna nafu li ilhom jinserqu minn bwiet il-poplu għal dawn l-aħħar 7 snin. U għalhekk li gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech jagħti lura l-flus kollha li nsterqu mill-gvern Laburista u li għadu jisraq sal-lum. Aħna m'aħniex kuntenti le li skoprejna li l-gvern qiegħed jisirqek anki fil-kontijiet tat-taxxa. Imma bħalma għamilna fil-weda tagħna fil-kontijiet tad-dawlu ilma li għamilniha ċara li gvern immexxi minni se jkun qiegħed l-ewwel ħaġa iwaqqaf is-serq fil-kontijiet tad-dawlu ilma. It-tieni ser nkun qegħdin nagħtuk flus lura li nserqulek. Imma issa anki fit-taxxa se nkunu qegħdin nagħtuk lura il-flus illi teraqlek dawn l-aħħar 7 snin u għadu jisirqek sal-lum. Minħa l-oħra l-partit ta' Roberta Bela irid jikkompeti ma' l-isportivi stess u jidħlulhom fl-alqa. Gvern ġdid immexxi minn Bernard Grech għalhekk irid ikun spalla ma' spalla magħhom u jinbuthom il-quddiem fosthom b'inċentivi u blodot meħtieġa għax jemmel li l-isport u parti essenzjali mill-edukazzjoni. Se nkunu qegħdin ngħinukom jekk tagħtuna l-fiduċja billi daw kollha li jagħżlu l-isports bħala karriera tagħhom. Kemm jekk hum atleti jew coaches inkluż illi anke nipprovdu rata ta' taxxa ta' 5% fuq l-ewwel 80,000 euro.
Sadanettant fil-bidu tal-attività u sellem u ferħu koll il-Ema Muscat li jissajl ambasċatriċi ta' pajizna fil-Eurovision għax ikburija li Maltija fil-wat li faħħar u koll l-impenn tal-parteċipanti l-oħrajn kollha.